Meta is-sibt li ġej se tibda il-15 leġislatura tal-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela se jressaq mozzjoni u jipproponi lil Carmelo Abela bħala Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti dan tħabbar fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru tlieta filgħodu. Carmelo Abela ġie elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-1996 u baqa' jiġi elett f'kull elezzjoni inkluża dik ta' 30 ta' Mejju li għadda. Huwa kellu bosta kariki fosthom fih dan il-Gvern għal aktar minn 7 snin fil-leġislatura tal-2003 u dik tal-2008 kien serva bħala deputat Speaker tal-Kamra tad-Deputati. F'April tal-2013 kien ġie maħtur Whip tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern. F'Diċembru tal-2014 kien ħatar Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali u f'Ġunju tal-2017 bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ. F'Jannar tal-2020 kien inħatar bħala Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'numru ta' responsabiltajiet diretti. Intqal li Carmelo Abela għadu kif informa lill-Kummissjoni Elettorali li se jċeddi s-siġġu parlamentari minn fuq it-tielet distrett elettorali li fuq ġie elett. F'isem il-Gvern il-Prim Ministru Robert Abela awgura lil Carmelo Abela ħidma importanti li biha imexxi l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż pilastru ewlieni fid-demokrazija tagħna. Il-Gvern irringrazzja wkoll il-Dr. Angelo Farrugia tas-servizz impeccabbli li ta' lil pajjiżna meta serva bħala President tal-Kamra ta' Rappreżentanti f'dawn l-aħħar 13-il sena. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu f'kitba fuq il-medja soċjali, Carmelo Abela għalli jinsab onorat u grat għal fiduċja li l-Gvern qed juri fih bħala Speaker li jmiss tal-Kamra tad-Deputati. Għalli l-impenn tiegħu huwa ċar li jkompli jaħdem b'esperjenza, b'entużjażmu u b'integrità għan-nies u għall-pajjiż. Sattant fi stqarrija l-Partit Laburista għalli laqab sodisfazzjon l-aħbar li l-Prim Ministru Robert Abela se jinnomina lil Carmelo Abela fil-kariga ta' Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti. Il-Partit Laburista ringrazzja wkoll il-Dr. Angelo Farrugia li kien ilu iservi bħala Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti għal dawn l-aħħar 13-il sena, perjodu li matulu twettqu bosta riformi meħtieġa li komplow jelevaw il-ħidma u l-funzjoni ta' din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.